11 ta' wissu Santa Clara Vergini eċet bej l-1193 u l-1253. Santa Clara twildet f'Assisi l-Italja. Meta kellha 18 sema, semat l-San Franġisk jagħmel l-eżerċizzi tar-randan. Il-priet kitijaw ħassitom jolqtuwa u jispirawa, u xtaqet tgħix ħajjita skont il-Vanġelu bħalu. San Franġisk approva ir-riżoluzzjoni tagħha. F'ħadd il-palm tas-sena 1212, Clara flimkien ma' waħda ħabiba tagħha telqet mid-dar bil-moħbi, għax nisa ma kinux jaqblu magħha, u marret il-Porzjunkula, kilometru u nof żbot mill-belt, fejn San Franġisk kien jgħix ma' sħabu. San Franġisk laqgħha fil-Kappella Żgħira tal-Madonna u għamel ċerimonja qasira li fiha huqa ta' laxara u ta' libsa griża, b'sinjal li hi kienet qed tħalli l-ħajja lussuża li kienet trabbit fiha u kienet ser tħaddan ħajja ta' faqar u talb, maqtuha mid-dinja. Minn dak il-waqt hija marret tgħix f'Monasteru tas-Sorijiet Benedittini f'Bastia post Żgħir fil-qrib. Wara ftiġranet marret f'monasteru ieħor tal-istess Sorijiet. Il-ġenituri tagħha mhux biss ma rnexxilhomx ibidlula femita, imma talli oħta Anjeze inaqdet magħha. Fl-1215, Clara marret tgħix f'dar rib il-Knisja ta' San Damjan li San Franġisk kien irrestawra. Magħha marru oħrajn. San Franġisk għażilha biex tkun il-badessa ta' din il-kongregazzjoni. Baqgħet f'din id-dar monasteru sakemm mietet. Omma wara l-mewt ta' żewġa u waħta Beatrice inaqdu magħha wkoll. Dan huwa kkonsidrat bħala l-bidu tal-Klarissi. F'qasir żmien din il-kongregazzjoni nxterdet f'bosta monasteri oħra fl-Italja, fi Franza u fil-Ġermanja. Il-Klarissi adottaw ħajja qibsa ta' povertà, silenzju u austerità. Ma kinux jipposjedu proprjetà, kienu jgħixu bil-kontribuzzjonijiet. Fl-1228 il-Papa Grigor disa tom il-Privilegium Paupertatis li ma jkunu jipposjedu l-ebda proprjetà, mhux biss l-individwi iżda lanqas il-komunitajiet. Santa Clara baqgħet superjula għal 40 sena, mietet fil-Monasteru ta' San Damjan fil-11 ta' Awwissu tas-sena 1253. Il-Papa Alessandru IV fl-1255 sentejn biss wara mewta iddikjara qaddisa. Il-ġisem tagħha jinsab meqjum fil-Bażilika iddedikata lilha fil-belt tas-Sisi, fejn qabel kien hemm il-Knisja ta' San Giorgio. Il-Papa Piju 12 ħatar lil Santa Clara patruna tat-televizzjoni fl-14 ta' frar tas-sena 1958. Anki oħta Anjeze hija meqjuma bħala qaddisa. Interessanti litri li Santa Clara kitbet lil Santa Anjeze ta' Praga dwar l-osservanza tal-vot tal-faqar. Qari minn ittra ta' Santa Clara Vergini lil Santa Anjeze ta' Praga bit-titlu ħares lejn il-faqar, l-umiltà u l-imħabba ta' Kristu. Ħini tassew il-bniedem li natalu sem il-mejda mqazza sabiex jingħaqad b'qalbu kollha ma' Kristu, ma' dak li biġmielu jaġġeb bl-qiegħda lill-qtajja kollha tal-qaddisin fis-sema, dak li anqa l-qlub b'imħabtu u jġeddet l-minizom ħarstu fuqu, jimla l-kulħad bit-tjubija u l-ħlewwa tiegħu u jsawwa b'dawl ħelu fuq min jiftakar fih. Dak li bil-fwieħa ħelwa tiegħu il-mejtin jerġgħu hum għall-ħajja u bid-dehra glorjuża tiegħu jgħinni l-ulied kollha ta' Ġerusalemm tas-sema. Għax din id-dehra hija tas-sebħ ta' dejjem
raċ middaħu ta' dejjem u mera bla nikta. Ħares kull jum lejn din il-mera, o sultana, arusa ta' Ġesu Kristu, ara dejjem wiċċek fija, biex tiżejjen kollok kemm int minn ġewwa u minn barra, kollok monija bil-ġmiel li sebħek bil-wart u l-ilbies ta' kull virtu, kif jixraq lill-bint u arusa l-iżjed safja tas-sultan il-kbir. Din il-mera għandha turik ixbija tal-faqar imbirek, tal-umiltà imqazza u tal-imħabba tal-għaġeb. U hekk bl-għajnuna tal-grazzja ta' Alla tkun tista' tħares lejk innifsek fil-mera kollha. Ħares lejn in-naħa ta' fuq ta' din il-mera u wara il-faqar ta' dak li kien infisqi u mqiegħed fuq maxtura. X'umiltà, x'faqar tal-għaġeb, is-sultan tal-anġli u s-sit is-sema u l-art minn dud fuq maxtura. Ħares lejn in-naħa tan-nofs u wara l-umiltà jew għall-inqas il-faqar imqaddes, it-taħbid bla qies u d-batijiet li Kristu ġarrab biex jifdi l-bnedmin. Ħares imbagħad lejn in-naħa t'isfel ta' din il-mera u wara l-imħabba bla tarf li bija Kristu oġbu jilqas salib u jieħu mewt l-aktar mistkerħa. Din il-mera, jiġifieri Kristu, minn fuq is-salib fejn kien imdenden, kellem lil dawk li kienu għaddejjin minn quddiemu u wissihom biex jaħsbu fuq dawn il-ħwejjeġ kollha u qalilhom: intom ukoll li għaddejjin mit-triq, ħarsu waraw jekk hemm x'niket bħan-niket tiegħi. Inwieġbu bleħen wieħed u ruħ waħda għallajjat u t-tnejjid tiegħu u ngħidu: taħseb u tiftakar ruħi u tinfena ġewwa fija. Mela tħeġġeġ dejjem iżjed bin-nar tal-imħabba, o sultana tas-sultan tas-sema. Ġib ukoll quddiem għajnejk bli ma għaxqa tal-għaġeb, bli ma għana u ġieħ jista' jimlik għal dejjem, u x-xewqat u l-imħabba kbira ta' qalbek iġġelek titnijet u tgħid: iġbidni warajk, ejja niġġi wara r-rieħa tax-xaq tal-fuħat tiegħek, arus tiegħi tas-sema. Ma ngħejjex niġri, sa ma ddaħħalni għax-xorb ħelu tiegħek, inserraħ rasi fuq drajk tax-xelluk, tannaqni bil-leminija tiegħek, u l-bewsa ta' fommok timlini bil-għena. Int u taħseb dan kollu ftakar ukoll flom imsejkna tiegħek, għax taf li jiena inqax tal-dejjem it-tifkira tiegħek f'qalbi. It-tifkira ħelwa tiegħek f'qalbi, għax lilek nozzok fuq kulħadd. U għaw ma nistawx ma namlux aċċenn għal preżenza tal-Klarissi fil-gżejjer tagħna li jinsabu f'San Ġiljan u Vittorja Għawdex. Dan kliem Santa Clara: aħna nsiru f'dak li nħobbu, u dak li nħobbu isawwarna f'dak li ser insiru. Jekk inħobbu l-oġġetti, insiru oġġett. Jekk ma nħobbu xej, ma nsiru xej. Limitazzjoni m'għandix tkun li letteralment tagħmel bħal Kristu, pjuttost tfisser li ssir fi ġbija ta' dak il-maħbub, ġbija li tingħaraf mill-bidla. Dan ifisser li aħna nsiru ġarrar tal-imħabba ħanina ta' Alla għall-oħrajn. U inti, għad ħsibt kemm irid ikollok flus biex tgħix ħajja kuntenta? Għad xtaqt li kollok flus aktar milli għandek? Taħseb li jagħmluk kuntent? Santa Clara u San Franġisk ta' Assisi u ruxmata qaddisin oħra ħallit kollox, lanqas ċentezmu wieħed biss ma żammet għalija u qatt ma ħablet rasa biex ikollha. Sa frattant ma setgħux tkun aktar kuntenta milli kienet. Qalba kienet mimlija balla. U qalbek kemmi mimlija balla? Talba mill-liturġija tas-sijat: fil-ħnina tiegħek o Alla, inti mlejt lil Santa Chiara bl-imħabba għall-faqar, bit-talb tagħha, għatina li nimxu wara Kristu bl-ispirtu tal-faqar biex narawk wiċċ imwiċċ fis-saltna tas-sema. Nitwolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.